Matul din il-kampanja rajna Partit Nazzjonalista pożittiv kontra l-kampanja negattiva tal-Partit Laburista għatta proposti għal kulħadd u mhux il-politika ta' Joseph Muscat li kienet ibbażata biss fuq nnifsu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervent fil-programm Net Live fl-aħħar ġurnata tal-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tas-Sibt li ġej. Dak huwa differenza bejn narġgħu niġu għaliha is-soċjaliżmu, il-populiżmu u dawk li huma l-Partiti Popolari. Illi inti mhux l-istat imma l-individu. Adrian Delija qal li tal-lejla u tmiem ta' din il-kampanja elettorali iżda wkoll il-bidu ta' kampanja akbar li twassalna l-elezzjoni ġenerali ta' 3 snin oħra u tenna l-ħtieġa li l-Partit Nazzjonalista jerġa' jsir il-Partit tan-nies kif kien ftit ta' snin ilu biex mill-idejat tiegħu igawdi l-poplu Malti u għawċi kollu. Aħna l-Partit tan-nies, il-Partit li jħares l-individu. U fl-modi forsi nsejniehda, u fl-modi forsi gvernajna tajjeb, forsi ħarisna l-interess tal-pajjiż ħafna iktar milli qed iħares dan il-gvern. Imma forsi insejna, illontanajna rwieħna u ddistakkajna ruħna mill-interess tal-individu. U hemmhekk jekk irnexxilna nerġgħu nieħdu l-Partit Nazzjonalista mhux kif iridu jattakkawna lejn xi far-right jew xi left, imma lura lejn in-nies fejn twieled, fejn sab illi kien kapaċi jikber u jagħti r-riżultati ħalli mbagħad nkunu vera qed nirrispekkjaw dak illi aħna qed neżistu għalih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil kulħadd biex is-Sibt li ġej imorru jivvotaw għax min ma jivvotax se jkun qed jivvota favur il-Gvern Laburista. Minħa l-oħra vota l-kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista u messaġġ lill-Gvern biex ibiddel id-direzzjoni. Jekk toqgħod id-dar tkun qed tħalli lil ħadd ieħor jiddeċiedi għalik. Issa mill-kliem mhux aħna biss nistgħu nitkellmu din hija l-ġurnata fejn in-nies tista' titkellem, fejn il-persuna, l-individu, il-biġuħ, dak illi mhux kuntent, jew dak li huwa kuntent jista' jitkellem. Il-vot huwa l-eżerċizzju aħħari tad-demokrazija. Adrian Delija qal li vota l-Partit Nazzjonalista u messaġġ ukoll lill-Gvern biex ma jibqax juża t-taxxi tal-poplu ħalli jagħti realtà li ma teżistix u dan kollu għax iħoss li għandu l-monopolju fil-medja. Fit-tmiem l-intervista, il-kap tal-Partit Nazzjonalista ringrazzja partikolarment lill-impjegati tal-partit għax minkejja nuqqas ta' riżorsi jagħtu l-enerġija kollha biex jitwassal il-messaġġ. Fl-istess waqt u ringrazzja wkoll il-volontira għal ħin li jagħtu u tal-li l-partit dejjem isibhom appena jsejħilhom.